Il-Bank Ċentrali ta' Malta qed jistma' li l-ekonomija Maltija tkompli tikber hekk kif il-prodott domestiku gross ta' pajjiżna mistenni jikber b'5.2% fl-2022, b'4.5% fl-2023 u b'3.7% fl-2024. Dawn iċ-ċifri jidhru biċ-ċar f'rapport mill-istess Bank Ċentrali hekk kif ġie spjegat li l-esportazzjoni netta mistennija tkun l-istimolu ewlieni ta' tkabbir tul din is-sena. Il-Bank Ċentrali spjega wkoll kif il-kontribut tad-domanda domestika mistenni li jkun pożittiv iżda ferm aktar baxx meta mqabbel ma' dak tas-sena li għaddiet. Dan peress li tkabbir fl-attività mistenni jinnormalizza wara l-irkupru qawwi is-sena li għaddiet. Ir-rapport tal-Bank Ċentrali wera wkoll li tkabbir fl-impjiegi fl-2022 mistenni jilħaq 3.5% minn 2.8% fl-2021. Dan mistenni jimmodera għal ftit aktar minn 2% sal-2024. Ir-rata tal-qatt hija mistennija li tonqos ukoll għal 3.1% din is-sena minn 3.5% is-sena l-oħra u mistennija li tibqa' madwar dan il-livell matul il-perjodu ta' tbassir. Il-Bank Ċentrali kompla jinnota kif il-proporzjon tad-deficit tal-Gvern ġenerali fil-prodott domestiku gross mistenni li jonqos għal 5.6% tal-prodott gross domestiku fl-2022 minn 7.9% fl-2021. Dan filwaqt li hu mistenni li jkompli jonqos għal 4% fl-2023 u għal 3.2% tal-prodott domestiku gross fl-2024. Rapport jgħid kif dan it-tbassir u xprunat mit-tneħħija tal-miżuri ta' appoġġ relatati mal-COVID-19 fl-2022. Intant il-Bank Ċentrali fost affarijiet oħra innota kif għalkemm l-inċertezza dwar l-attività ekonomika fl-2022 għadha għolja din mistennija x'xaqleb l-isfel is-sena d-dieħla. Hawn il-Bank Ċentrali sostna kif dawn ir-riski huma relatati mal-evoluzzjoni tal-provvista ta' enerġija mir-Russja għall-Ewropa.